Għall-ewwel darba fl-istorja isem il-Belt Valletta ser ikun imnaqqax formalment fil-Kostituzzjoni kif il-Parlament mistenni japprova unanimament abbozz li ser jemenda l-Kostituzzjoni ta' Malta biex il-Belt Valletta tkun rikonoxxuta b'mod formali fil-Kostituzzjoni Maltija bħala l-Belt Kapitali ta' Malta. Il-Parlament mistenni jivvota wkoll favur proposta leġislattiva biex is-27 ta' Diċembru jkun imnaqqax formalment fil-Kostituzzjoni bħala l-jum dedikat lill-Innu Malti, propju minħabba li kien indaqqa l-ewwel darba fis-27 ta' Diċembru tal-1922. Waqt li kienet jindirizza l-Parlament, il-Ministru għall-Kultura u Gvern Lokali u Mboniċe qal li l-emenda tresqet minħabba l-istorja glorjuża u kulturali tal-Belt li qal għexet qalbina matul is-sekli, b'wirt storiku rikk u b'kull kantuniera tirrakkonta l-istorja. Dottor Mboniċe qalita ma li dawn l-emendi jkunu approvati b'mod unanimu fil-Parlament biex il-ġenerazzjonijiet ta' warajna jiftakru żmien meta l-Gvern u l-Oppożizzjoni kienu maquda u qablu dwar iż-żewġ emendi b'vuċi maquda biex il-patrimonju kulturali Malti, il-Belt Valletta u l-lingwa nazzjonali jingħataw ir-rispett u rikonoxximent li jistħoq ilhom permezz tal-Kostituzzjoni mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Il-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Kultura u l-Ekonomija Kreattiva Ġuli Zara qalet l-Oppożizzjoni taqbel mal-emendi iżda ma taqafx hemm. Qalet li kien il-Partit Nazzjonalista li kien beda r-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta b'diversi modi, fosthom bir-restawr tal-iswar, l-iżvilupp ta' spazju kreattiv, kien ukoll il-Gvern Nazzjonalista li kien witta triq biex il-Belt Valletta tkun il-Belt Kapitali Ewropea fl-2018. Qalet li residenti Maltin huma l-qalb ħajja tal-Belt u mingħajrhom il-Belt issir mużew mingħajr ruħ. Qalet li għandhom jiddaħħlu skem li jiffaċilitaw lir residenti Maltin biex imorru jgħixu l-Belt, jew dawk li huma diġà residenti sabiex jibqgħu jgħixu fil-Belt Valletta.